għalli speċi tista' tgħinni tidħol mi toilet għax nistax naqfel il-buttuna u x'nafin u jien sinċerament biex ngħinu tħaltu vera għajntu u x'inna ħorġa lura mit-toilet insib il-sħabu kollha jċobċbu jitku bina u hekk. Parti essenzjali mill-fejqan li taċċetta. Diffiċli immens li taċċetta, għax inti biex taċċetta li biex ħatimxi. Insomma, d-diffikultajiet kollha diffiċli ħafna. Sakemm tasal hemm diffiċli ħafna. Ġifieri trid you put into the picture kollox u qabel iġġib persuna fid-dinja. Nafet ngħidlek għalkemm u dik kelli naċċettata ġifieri kelli nagħmel ħafna homework miegħi nnifsi. Ta' xulxin, imma ma tistax id-dawar wiċċek u tgħid le u kif taqbad tgħid. Jien hekk inħobb ngħid qegħdin hemm fiha flimkien u għalmenu għandna s-sapport ta' xulxin. Trid tgħaddi minn ħafna fażijiet f'moħħok biex tipproċessa weġa bħal din. Għandek il-firda. Il-firda li ġaba bidejh. Marija Formosa, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.